Il-Gvern tal-Panama permezz tal-konslu tiegħu f'pajjiżna rribatta bil-qawwa deskrizzjoni tal-pajjiż bħala wieħed fejn jinstab rifuġju fiskali, xi ħaġa magħrufa bħala tax haven. Għal-rapporti li jiddeskrivu l-Panama b'dan il-mod ma jagħmlux ġieħ lill-isforzi li qed jieħu l-pajjiż biex ikompli jġielet l-evażjoni tat-taxxa, it-terrorizmu finanzjarju u l-ħasil ta' flus. Fl-istqarrija tal-konslu nataw dettalji dwar liġijiet li daħlu fil-bidu tas-sena li għaddiet bilan li tissaħħaħ it-trasparenza finanzjarja. Liġijiet li kienu rikonoxxuti wkoll minn istituzzjonijiet internazzjonali fosthom l-Organizzazzjoni għall Kooperazzjoni Ekonomika u l-Iżvilupp l-OECD. Jingħad ukoll li ta' min jinnota li l-Panama mhix meqjusa bħala tax haven mill-Kummissjoni Ewropea u kien irrimarkat li l-pajjiż iffirma ftehim dwar informazzjoni fuq it-taxxa m'aktar minn 10 pajjiżi differenti. Li l-Panama mhix blacklisted mill-Kummissjoni Ewropea kien ikkonfermat ma' news mill-istess istituzzjoni. Filwaqt il-pajjiżi bi kwistjoni mal-Panama dwar is-suġġett niżlu għal 8 biss mit-28 pajjiż membru. Il-Gvern tal-Panama temm jgħid li diġà għandu 29 ftehim internazzjonali bilan li tkun evitata l-evażjoni tat-taxxa u oħrajn qed ikunu negozjati. Minkejja dan biex jevita kull spekulazzjoni bla bażi l-Ministru tal-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi it-tnejn xorta waħda ddeċieda li se jkun qed jagħlaq il-kumpanija f'dan il-pajjiż li kienet marbuta ma' trust fund tal-familja tiegħu. Kumpanija li kienet għadha qatt ma nnegozjat u ma kellha ebda flus il-bank.